Il-Kunsilliera tal-Partit Laburista tas-Siġġiewi qed jitolbu li ssir audit indipendenti tal-finanzi tal-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Partit Laburista fl-isfond tal-allegat każ ta' frodi u misappropjazzjoni ta' 2.3 miljun euro minn fondi pubbliċi mill-Kunsilli Nazzjonalista tas-Siġġiewi Francine Farrugia li kellha taħt ir-responsabiltajiet tagħha l-aġġudikazzjoni tat-tenders tal-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi. Intqal l-investigazzjoni meħtieġa biex tistabbilixxi ġewx osservati il-proċeduri fit-tħaddim tal-finanzi mill-Kunsill Lokali ta' din il-lokalità matul din il-leġislatura li bdiet fl-ewwel ta' Lulju s-sena l-oħra. B'hekk ikun żgurat li l-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi immexxi mis-Sindku tal-Partit Nazzjonalista Julian Borġ qed josserva l-governanza tajba u trasparenza f'din il-lokalità fit-tħaddim tal-finanzi tiegħu. Dwar dan ikkummentaw wkoll id-deputat mexxej Laburista Eliksa Ġussaliba waqt kollegament telefoniku fuq il-programm Sibt il-Punt fuq One. U aħna mhux għaliex qegħdin ngħidu illi nafu b'korruzzjoni fil-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi, mhux għaliex qegħdin ngħidu illi għandna xi każ ippruvat, però bħala Kunsilliera Laburisti u bħala Partit Laburista rridu daqsxejn ta' serkan il-moħħ biex issir audit indipendenti matul it-terminu illi Francine Farrugia kienet fuq dan il-bord tal-aġġudikazzjoni tat-tenders sabiex naraw illi dak illi twettaq fih dan l-emkast ma kienx hemm abbużi wkoll fuq bażi lokali. Id-deputat mexxej Ġussaliba innota wkoll l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista dwar dan il-każ. Allura aħna xxukjati imma ma doffi kemm għaġlet il-pulizija biex għamlet xogħla ma ħadd ieħor ma mxitx hekk jippruvaw jiġġustifikaw. Anka u jippruvaw idawru l-attakk anka meta waħda minnhom, waħda milli kienet parti integrali fih dan il-Partit Nazzjonalista, illi kienet rappreżentanta diretta tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi sa ftit tas-sigħat ilu. Wettqet oxxenità bħal din jippruvaw xorta waħda daw idawru il-kanuni fuq il-Partit Laburista u fuq il-Gvern Laburista.